Joseph Muscat qal li għalkemm il-Gvern qed jgħid li ma jaf xejn dwar il-każ, issa ħareġ fil-pubbliku li anke saru interviews fid-dar tal-kuntrattur minn uffiċjal qoli tad-Dipartiment tas-Saħħa. Mill-interviews li saru jirriżulta li mit-33 infermier li ntażlu 27 kienu Pakistani. Ngħid li dan kollu timmerita inkjesta pubblika mill-aktar fis possibbli għax huwa każ gravissimu li jekk dawn l-allegazzjonijiet li għadhom ma ġewx miċħuda jiġu ippruvati huwa każ tal-ikbar gravità. Joseph Muscat qal li huwa tal-mistħija li l-Gvern ta' kuntratt lil kumpanija privata li tħaddem magħha għadd ta' care workers b'kundizzjoni ħżiena u faħħar lil Malta Employers Association li kkundannat kumpaniji bħal dawn. Dwar l-Arms Limited semma kif in-nies qed jirċievu kontijiet li jridu jitħallsu f'10 tiem. Ikkritika lill-Gvern li għadu ma raħħass il-fjuwil minkejja r-roħs fil-prezz internazzjonali taż-żejt. Semma kif il-Gvern ta' allowance lil kabinet ta' 6,000 euro fis-sena li jiżdiedu mal-paga doppja li taw lilhom infushom. Dwar Bib il-Belt semma kif il-fond biex jiffinanzja dan il-proġett għadu ma jeżistix. Jekk mhux qed joħorġu minn dan il-fond li ma jeżistix, minn fejn qed joħorġu? Fil-Consolidated Fund, fejn qiegħda l-entry ta' dan kollu? Fil-Treasury Clearance Fund, fejn qiegħda l-entry ta' dan kollu? Da qed ngħidu bl-ikbar serjetà dan huma standards ta' accounting pubbliċi. Illi ma tistax taqbad l-10 miljuni diġà tħallsu, l-4 miljuni li hemm committed, ma tistax taqbad u tgħid dawn u iva naraw minn fejn nġibuhom u ma jagħtinix tweġiba minn fejn fil-verità hemm l-entry ta' dan il-punt għax jitfgħu mbagħad dubji kbar dwar l-standards li qed jintużaw fis-settur pubbliku. Joseph Muscat qal li d-deficit qed jonqos għaliex hemm dewmien fi ħlasijiet tal-pensjonijiet u minħabba bidla teknika fl-amministrazzjoni tal-VAT. Fakkar kif ftit tal-ġimgħat oħra se tingħata amnestija oħra tal-VAT. Iddeskriva l-emendi li kien hemm fil-liġi għal ħwienet tal-logħob bħala vagi u li jagħtu lok għal taħwit fl-interpretazzjoni. Dwar il-kwistjoni tad-divorzju, Joseph Muscat tenna li din mhijiex kwistjoni politika u li l-Partit Laburista huwa id-dar kemm ta' dawk li huma kontra u dawk li huma favur. Jingburi bil-pożizzjoni li ħadna aħna bħala Partit Laburista illi anke fi kwistjoni bħad-divorzju inħallu lil kulħadd jiddeċiedi skont il-kuxjenza tagħha u tiegħu. F'okkażjoni ta' jum l-om Joseph Muscat sellem lill-ommijiet kollha. Irrifera wkoll għan-nisa li għalkemm jixtiequ ma jistgħux isiru ommijiet u appella għall-impenn akbar biex allura tiddaħħal il-liġi dwar l-IVF. Matul id-diskors tiegħu Joseph Muscat sellem lil Franz Sammut u qal il-pajjiż tilef kittieb u studjuż mill-aqwa.